Fl-Unjoni Ewropea jittieħdu deċiżjonijiet li jaffettwaw ħajjitna għal daqstant hemm bżonn li jkollna nies li jaħdmu għall-interess ta' pajjiżna. Sqar dan is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes is-Sibt filgħaxija f'attività politika fis-Sannat. Sostna li Gvern Nazzjonalista ħalla telqa f'ċertu setturi fosthom fil-kelliema Malta u għawdex il-biċċerija u l-produzzjoni tal-inbit u t-tiġiġ li naqsu. Għalli min-naħa l-oħra fost ix-xogħol tiegħu dan il-Gvern ġab lajnuna biex is-settur tat-tadam ikun mejjun u qed isiru diskussjonijiet mal-Unjoni Ewropea biex l-industrija tal-ħalib, partikolarment f'għawdex, tkun protetta. Innota kif Gvern Nazzjonalista nefaq il-fondi Ewropej għall-agrikoltura fuq proġetti oħra u ħalla ħafna raħħala mingħajr sostenn. Min-naħa l-oħra issa qed issir enfasi biex il-prodott Malti jkun organizzat u magħruf b'marka ta' kwalità rikonoxxuta. Il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Mario Farrugia Borġ qal li s-Sibt li ġej l-għażla hija ċara u ovvja bejn iż-żewġ partiti politiċi ewlenin. Partit li jwiegħed kollox lil kulħadd u wara jgħid li qed jara l-maltemp u li ieħor flok igerger bil-maltemp ixammar il-kmiem u jaqbad jaħdem. Innota d-differenza tal-pożizzjoni taż-żewġ partiti fejn jidħol ir-ross fil-kontijiet il-politika tal-enerġija u l-pożizzjoni dwar il-faqar. Min-naħa tiegħu il-kandidat Clint Camilleri tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern favur iċ-ċittadin, polqien ta' xogħol fosthom permezz tal-arestu f'għawdex fil-garanzija għaż-żgħażagħ u twessieħ tat-tax bans fost oħrajn. Camilleri ħeġġeġ lin-nies biex fl-24 ta' Mejju joħorġu jivvutaw lil kandidati tal-Partit li qed jaħdem għal Maltin u Lawċin biex jimxu l-qudiem u jilħqu l-aspirazzjonijiet għal futur aħjar.